F'nofs ix-xahar ta' Marzu uffiċjali tal-ħabs f'Kordin għamlu qabda rekord ta' droga sintetika li għal xi raġuni baqgħet mistura. Jirriżulta li nhar 18 ta' Marzu li għadda l-uffiċjali tal-ħabs għamlu tiftix intensiv fiċ-ċelel ta' Division 3. Propju f'ċella minnhom beda jirriżulta li kien hemm xi tip ta' droga, iżda minkejja bosta tfittxijiet baqgħet ma nstabet l-ebda traċċa ta' droga. Minkejja li l-uffiċjali tal-ħabs prattikament qalgħu kull rokna f'din iċ-ċella, ir-riżultati baqgħu negattivi sal-punt meta kien deċiż li jinqala t-toilet minn postu biex issir tfittxija fih ukoll. Fil-fatt hekk ġaraw momentarjament ir-riżultat kien negattiv ukoll, madankollu meta t-toilet ittieħed għal aktar investigazzjonijiet u kien deċiż li jitkisser fil-parti ta' taħtija u nstab pakkett b'madwar 80 gramma droga sintetika. B'din is-sejba kienet infurmata tmexxija tal-ħabs li ordnat li jissoktaw aktar investigazzjonijiet dwar id-droga maqbuda. Il-Mument qalet illi wara din is-sejba tmexxija tal-ħabs ordnat ukoll biex il-priġunier in kwistjoni jittieħed f'ċella f'Division 6. Jirriżulta li l-priġunier involut f'din id-droga sintetika kien jaħbi droga tiegħu f'pakkett imgeżwer sew u mbagħad impoġġi f'parti mit-toilet b'tali mod li biex dan il-pakkett jinħareġ lura juża verga tal-ħadid. Jirriżulta li din x'aktarx li kienet qabda rekord ta' droga sintetika fil-ħabs ta' Kordin. Dwar din il-qabda kienu marfa wkoll il-Pulizija tal-Iskwadra ta' Kontra Droga.